Ftit tal-jimilu ħafna kienu xxukjati bl-aħbar ta' Roni Stafraċ, anzjan ta' 71 sena illi nstab mejjed f'daru ġimgħat wara mewtu. Kienu ħafna dawk li tkellmu dwar kemm hija kiefra is-solitudni, aspett tal-ħajja li l-gvern qiegħed jindirizza fosthom permezz ta' din id-dar ta' warajja li ser tinbidel f'shelter għal dawk li jinsabu fis-solitudni. Dar mitluqa u mhux użata fiċ-ċentru ta' Birkirkara qed tinbidel f'refuġju ta' kuljum għal madwar 40 persuna. Dan meta tkun ittrasformata f'shelter għal persuni foqra bla dar u waħidhom. One News żar din id-dar fejn id-direttur eżekuttiv ta' Caritas Malta Leonid McKay fisser kif ix-shelter li mistenni jkun lest fix-xhur li ġejjin se joffri servizzi li hemm domanda kbira għalihom. Inħossu mill-kuntatti li jkollna li hawn lakuna f'dan il-qasam. U għalhekk anke fuq inizjattiva oriġinali tal-privat permezz ta' The Alfred Mitzi Foundation, il-Caritas flimkien mal-Gvern permezz tal-Ministeru tal-Politika Soċjali daħal għal dan il-joint venture bejn il-Knisja, il-Privat u l-Gvern. Leonid McKay stqar li dan mhuwiex programm residenzjali imma ċentru temporanju għal dawk li jeħtieġu xi forma ta' appoġġ. Shelter temporanju din mhijiex dar li ħad toffri programm residenzjali għal 20 raġel u 18 mara f'żewġ djar differenti. Però minn barra x-shelter temporanju ħajkun hemm ukoll post fejn iktar minn 50 persuna at one go jistgħu jiġu u jsibu ikel u platt sħun ta' kuljum b'xejn. L-ikel se jkun ippreparat minn kok professjonali li qabel li jifforma parti mit-tim tal-istess shelter. Dan mhuwiex proġett iżolat iżda jsegwi s-suċċess anke tal-ikla tal-miliet li kienet organizzata s-sena li għaddiet mill-Caritas. Kolazzjon li laħaq lil 200 persuna li kienu se jkunu fis-solitudni f'dak iż-żmien tas-sena. Leonid McKay jitkellem dwar servizz ieħor li se jkun offrut mill-istess shelter. Jistgħu wkoll jingħataw servizz bażiku ta' iġene. Inħossu li jekk persuna trid titratta b'dinjità trid mhux biss il-post fejn torqod imma wkoll u l-ikel imma wkoll il-post fejn tista' tinħasel, tbiddel ħwejjeġ tagħha, jiġifieri s-servizz ħajkun qed jolqot l-iktar persuni vulnerabbli li għandna f'Malta. B'hekk f'dinja fejn xi kultant l-individwaliżmu jirbaħ fuq kollox, dan mistenni jkun proġett li joffri sens ta' tama lil ħafna persuni.